Tleġġimat qabel tibda s-sena skolastika l-ġdida, il-Ministeru għall-Politika Soċjali ser jibda jibgħat il-pagament ta' Children's Allowance sabiex jgħin lill-familji jlaħqu mal-ispejjeż relatati mal-edukazzjoni. B'din il-miżura l-pagament se jinbagħat f'nofs dan ix-xahar li jkopru l-aħħar 3 xhur tas-sena. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Politika Soċjali Mark Musu spjega li sena l-oħra żieda fiċ-Children's Allowance kienet ta' 90 euro għal kull wild u matul din is-sena iż-żieda kienet ta' 250 euro għal kull wild. Tkellem dwar iż-żieda fl-2021 tal-benefiċċju għal familji bit-tfal ta' inqas minn 16-il sena u spjega li ngħatat żieda ta' 70 euro għal kull wild fil-familji li dħul tagħhom huwa inqas mill-massimu tat-test tal-mezzi, waqt li ngħatat żieda ta' 50 euro għal kull wild fil-familji li dħul tagħhom jaqbes il-massimu tat-test tal-mezzi. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li 62,000 familja bejniethom ser ikunu ħadu 80 miljun euro matul din is-sena, li tfisser żieda ta' 13 miljun euro fuq l-2023. Spjega li dawn iċ-ċifri jinkludu l-allowance ta' diżabilità u l-foster care allowance. Hawnhekk huwa elenka diversi benefiċċji oħrajn li tħallsu mill-Ministeru għall-Politika Soċjali fosthom il-bonus għat twelid ta' tfal tal-in-work benefit, loti għal cares u l-għajnuna addizzjonali għall-loli tal-ħajja.